Naħseb dan il-ktieb kien l-aktar ktieb li meta rajtu tani sorpriża. Huwa mibdul, dan huwa l-ewwel ktieb tas-serje, pubblikat minn Merlin Publishers. Għażil biex nagħmel review ta' din il-ktieb li huwa bażikament comic series. Għasib xi raġuni li jiena naħseb dan il-ktieb kien l-aktar ktieb li meta rajtu tani sorpriża, naħseb l-aħħar comics li rajt kienu meta kont tifel. Din hija l-ewwel serja l-adulti li publikat Merlin Publishers. Mhux biss għax għandu storja tajba ħafna, imma l-fatt li għalkemm l-istorja fittizja, jitkellem dwar il-problemi tal-kostruzzjoni f'Malta, jitkellem dwar l-ambjent, jitkellem dwar il-politiċi Maltin, eccetera. Ġifieri u estremament interessanti għax qisu jaqbad ir-realtà ta' Malta, jpoġġiha fi-storja fittizja u b'mod anki vera intelligenti jgħaddi l-botti hekk. Naħseb huwa vera interessanti, mhux heavy xejn bħala qari, allura vera meta tibda taqrah għandek ċertu ritmu fih li huwa vera mix-xejn. Barra li qed ukoll intu taqrah qed ukoll ġalek taħseb u tajt okej din il-ħaġa mhux fittizja, il-ħaġa tiġri f'Malta pereżempju. Għalhekk nirrakkomanda li taqraw Mibdul ta' Merlin Publishers. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.